Il-kunsillieri tal-Partit Laburista mluha ċara li ma jaqblux li l-Port Ħieles jikber iktar lejn ir-residenti ta' Bir Żebbuġa. Dan flaqa fejn kienet proponuta mozzjoni li għalli votaw kontra l-kunsillieri tal-Partit Nazzjonalista. Berba voti favur u 2 kontra l-Kunsill Lokali ta' Bir Żebbuġa vota wkoll kontra d-dikjerazzjoni ta' Simon Busuttil brabta ma' tkabbir tal-Port Ħieles. Is-Sindku Kevin Barun tkellem fl-interess ta' residenti li għalkemm li bħalissa jinsabu moħħhom mistrieħ li l-Prim Ministru se jaġixxi favurihom, xorta jinsabu anzjużi dwar l-aġir tal-Partit Nazzjonalista li qed jinsisti li l-industrija għandha tikber iktar. Bħalissa missu, id-diskussjoni mhux jekk jikbir jew xiġri, forsi anke l-kap ta' oppożizzjoni tina ħint jew jgħinna naqra fuq ix-xibtu xogħol supply kollox u kif il-ħoss jonqos għax fl-aħħar mill-aħħar dan ħafna minnu huwa attribwit għal deċiżjonijiet li ħal gvern preċedenti mingħajr ma ġie kkalkulat il-Kunsill Lokali u r-residenti wkoll. Din kienet dikjarazzjoni li ma niżlet xejn tajjeb mal-kandidat nazzjonalista Herman Schiavone. Dan ressaq kontromozzjoni li qalet li tkabbir li ssuġġerixxa Busuttil huwa tkabbir fl-operat u mhux fl-art li jieħu l-Freeport. Il-kap tal-Oppożizzjoni kien ċar tajjeb, ġifieri ixxokkja ruħu illi il-Prim Ministru qiegħed jgħid lil xi azienda m'għandix tikber fl-operat tagħha. Naħseb illi m'għandux ikun hekk. Tajjeb, però fl-ebda ħin nerġa' ngħid illi ma qal li għandha tikber il-footprint jew iktar iktar fuq DZ. Kien għalhekk li sabu kunsilliera talbuh jikkjarifika d-dikjarazzjoni ta' Busuttil biex l-interess ta' residenti jibqa' fuq quddiem nett. Iżda tweġiba ma kellux. Niltaqa' ma' Dr. Busuttil kważi kull jum, ġifieri u mhux l-ewwel darba li ddiskutejt miegħu il-Freeport fil-futur il-Partit Nazzjonalista ser ikun qiegħed iressaq il-proposti tiegħu anke għal Freeport b'mod konkret u r-residenti jkunu jafu x'in il-pożizzjoni tal-partit. Waqt il-laqa tal-Kunsill kien spjegat kif il-proposta ta' Busuttil tfisser ukoll li huwa qed jappoġġja li dan jikber fuq art ODZ. Id-dawra kollu ODZ, ġifri bil-fors ODZ, jekk ħajkber iktar il-fuq, Alla jbednim iktar krejnijiet kbar, diġà li għandna huma kbar, ġifri jekk iħaffer iktar ukoll ma naqbilx, ġifri għax iħaffer iktar ġifri jidħlu vapuri kbar, fl-aħħar mill-aħħar ġara, meta sal-dredging daħlu vapuri kbar li qed iwassal għal-iktar generators kbar, allura għal-iktar storbju, ġifri u either way jiżviluppa kif jiżviluppa u konvenjenti ħajsir ġolar tal-Freeport.